Paul Abela twieled Detroit ġewwa l-Istati Uniti tal-Amerika fl-ewwel ta' Marzu 1954. Imrobbi ġewwa l-Mosta, Paul beda jdoq l-akkordjen, l-organi u anke il-pjanu. Ta' 14-il sena ingħaqad mal-grupp New Quarry. Fil-bidu ta' snin 70, Paul Abela u New Quarry ħarġu bosta diski ta' 45 dawra u ħut minnhom kompożizzjonijiet jew arranġament tal-istess Paul Abela. Fosthom nistgħu nsemmu bħal da żmien konna flimkien u l-bajja tal-Mellieħa. Fl-1976 Paul għamel l-ewwel arranġament mużikali għall-orkestra żgħira meta il-YTC ħareġ fuq vinyl kif ukoll xandar fuq it-televiżjoni Maltija il-musical tal-passjoni Ikun li trid int. Fl-1978 Paul telaq lejn Boston fl-Istati Uniti tal-Amerika fejn hemmhekk beda jistudja il-mużika sakemm fl-1980 igradwa mill-Berklee College of Music. Lura Malta Paul issokta jikkomponi bosta kanzunetti u rock operas. Fl-istess waqt idderiġa wkoll orkestri mhux biss fi Gżieritna imma anke fil-Polonja, Praga, Bratislava, it-Turkija, l-eks Jugoslavja u anke il-Korea. Kien propju fl-1982 li rajna waħda mill-aqwa xogħlijiet ta' Paul Abela flimkien ma' Ray Mahoney, ir-rock opera Ġensna. Bastilja 1565 The Musical u taħt 3 saltniet huma wkoll fost ix-xogħlijiet ta' Paul Abela. Paul għamel ukoll saħansitra arranġamenti għal Joseph Calleja, Gigi D'Alessio, Ronan Keating, Ron, Ivana Spanja u bosta oħrajn. Fl-2008 Claudio Baglioni kanta u ħareġ fuq CD il-kompożizzjoni ta' Paul Abela bi kliem ta' Alfred C. Sant l-aħħar bidwi f'Wit il-Għasel. Għallem fl-Iskola Maltija tal-Mużika Johann Strauss fejn hemmhekk Paul waqqaf ukoll il-Jazz Big Band tal-istess skola. Da f'bosta festivals tal-jazz f'Malta kif ukoll fl-Italja u fl-Istati Uniti tal-Amerika. Idderiġa numru kbir ta' kunċerti, pantomimi u musicals, ikkompona wkoll bosta siltiet għal programmi televiżivi. Isem Paul għandu ukoll rabta sħiħa mas-sem ta' Malta fil-Eurovision Song Contest b'kanzunetti bħal Could It Be, Little Child, In a Woman's Heart u Another Summer Night. Rebaħ darbtejn il-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija bil-kanzunetti Min jaf għalfejn u Hawn mill-ġdid. Paul iżżewweġ lill-kantanta Georgina fl-1986 u għandhom tifel Ryan ukoll mużiċista. Il-ħajja ta' Paul hija maġuna mal-mużika Maltija. Bla dubju, il-Premju L-Għanja li Tibqa jixraq ħafna lil Maestro Paul Abela li ilu il-fuq minn 50 sena jaħdem fix-xena mużikali Maltija. U għalhekk
Bi pjaċir, nħabbar u nixtieq nistieden lis-Sur Maestro Abela jingħaqad hawnhekk magħna. Prosit Maestro. Fl-aħħar għandi l-unur l-impoġġelek żewġ domandi għax ngħidu kif inhi. Min jaħdem il-viċin miegħek jaf kemm inti hekk persuna ta' ftit kliem, riservat, kwiet. Bħala hekk mużiċist, artist, maestro li krejajt tant siltiet mużikali ikoniċi, jirna xilek tażel l-iktar silta favorita tiegħek. Le m'hemmx waħda. Dan ikun hemm ħafna kanzunetti illi pereżempju ikunu ifakruk f'xi ħaġa. Dan fil-ħajja għandek stages jekk tgħid pereżempju li ma stage ta' ħajtek il-favorit tiegħek, dak kull stage għandek xi ħaġa li xi memori fihom. Ġifieri hemm ħafna kanzunetti li jġibu memorji sbieħ, allura nibqa' nożżom. Sabiħa, tajjeb. Maestro, inti naturalment tul il-karriera twila tiegħek ħdimt ma' numru kbir ta' kantanti. Però li dejjem fl-opinjoni tiegħek għall-individwi stunati gravi bħali hemm xi forma ta' tagħmilha xi darba naħdem miegħek. Tistudja tridu, titrenja l-vuċi, ġifieri taqtax qalbek. Għattem tagħma. Where there is a will, there is a way. Sinjuri Maestro Abela rebbieħ tal-Għanja li tibqa' 2018. Maestro, nistiednek tieħu postok quddiem nistiednek tieħu postok quddiem l-orkestra xejb li ngħidu li minn hawn ftit ieħor Maestro Abela ser waslinna xi wħud mill-iktar siltiet popolari mir-repertwar tiegħu. Flimkien miegħu sejrin nisimgħu lill-kantanti Georgina kif ukoll lill-kantant Roger Tirazzona. Għalhekk ċabċipa, sinjuri. Ir-rebbieħ tal-Premju Rikonoxximent Għanja li tibqa' is-Sur Maestro Abela. Għal-bil-lejl noħlom bik u fost it-tewdi ninsemmik bil-mod qed ħallini titbiet kull jum fit-teġurini u għalli fija xemtu selilu bħal żmien konna flimkien x'futur der għalina tnejn kont nil-maħjir f'għajnek jiġbirni Sal-passiċċati jiġu għal-mistrieħ kien staġun xogħod kemm bata l-frott u għal-ħidmieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjien wara Say
l-isess mill-kwiket, is-saltan l-armonija fost il-ġnus li tfarraġ il-qalb. Għasel nixxija msejħa mużika mingħajr bandiera jew weta bħal qtar li jħoll bil-ħewwa taqadna l-mużika, mużika, tferraħna l-mużika, mużika mill-univers tifsir ta' mħabba. Tistema tiftiem minn kulħadd tant namur fis-sima ta' kull żmien kull fejn tmur ma' seba' rjieħ il-mużika ris l-umanità. Kemmu sabiħ li fdel isħab imtaqal biex tara tlam żagħżugħ għajnejk talaqhom. Kemmu sabiħ li torqod u tistemba u tibqa' tara tlam għalkemm tiftaħhom ħsibt. Kemmu sabiħ li tgħixu tajjeġ darba fejn wieħed biss ġoħin li ma jafx b'temma. Kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisra' kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġbarijiet. Ħalli il-qamar jilgħab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex tirrod ħajjiet. Kemm sabiħ li titla' l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet f'hija moħbija. Kemmu sabiħ li minsi tkun il-folla u wismek jisir wens għal qalbek Asmet il-ġrajja tul iż-żmienijiet. Din l-art li weldet, din l-art li bennet, fih dana lillu li dan bezza. Din l-art bissi tiegħi, l-omni sammetrija. Din l-art baqet tiegħi. L-Għanja tal-Maltin. Tfajjel ġkejken tħares lejja mistoqsija f'għajnejk sbir. Dar marriħ iż-żmien tal-offerriħ il-ħsibijiet telfu kull mistrieħ. Bissem illum il-bira ħadda u mar għejxu jum wara jum u għada qatt ma sar.
bejn isħab imniket min bejn iġbarit il-Għanja ħadd ma jsiket bismewit l-asfur f'qtajit. Illum li qdemna mifdijin bid-den ta' nies l-azzar. Illum li m'għadniex mixtieqin mill-wart miż-żar u nowar. U Alla ħares fuqna Dal-ċens qed jgħix mill-ġdid. Fidejna saħħaħ ruħna ħanilmuk u Kien silta isbaħ mill-oħra. Sinjur il-Maestro Abela, Premju Rikonoxximent Għanja li Tibqa 2018. Nistieden ħdejna hawnhekk iċ-chairman ta' Pjazza Teatru Real lil Charles Gatt, l-Sur Charles Gatt sabiex ikun jista' jippreżenta il-Premju Rikonoxximent Għanja li Tibqa 2018 lil Maestro Abela. U meta tisma' siltiet żgur l-impossibbli li tażel l-iktar waħda l-qalbek, hux vera, għax kollha meħaffihom ħafna memorji u nostalġija. Nistidnu lis-Sur Charles Gatt, chairman ta' Pjazza Teatru Real sabiex ikun jista' jippreżenta l-Premju Rikonoxximent lil Maestro Abela. Sur Charles Gatt, Premju Rikonoxximent qiegħed hawnhekk. Maestro Abela, Premju Rikonoxximent Għanja li Tibqa 2018. Proset. Grazie ħafna. Grazie Maestro. Grazie. Owen, minna ftit ieħor ser naslu għal moment tant mistenni ta' din is-serata fejn ħanibdew inħabbru ir-rebbieħa. Il-Kumitat L-Għanja tal-Poplu magħmul minn Dun Morris Mifsud, Charles Xkembri, Alexa Kutajar Conti, Noel D'Amato, Mark Grek, Michael Bondin u Anton Micheli jixtieq jirringrazzja lil Pjazza Teatru Real, Transport Malta, General Soft Drinks u Mannarino